In-numru ta' djar li jagħmlu użu minn pannelli solari fuq il-bjut tagħhom qabeż 28,600. Fl-istess waqt, in-numru ta' sistemi ta' pannelli installati fuq binjiet ta' kumpaniji privati orob lejn l-2000. Dawn iċ-ċifri pożittivi ħarġu minn tweġiba li tat il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli għall-mistoqsija parlamentari. Hija infurmat lill-Kamra tad-Deputati li sal-aħħar tas-sena li għaddiet il-kapaċità totali tal-enerġija iġġenerata mill-pannelli tax-xemx qabeż il-205 megawatt. Dan ifisser li l-pannelli solari fuq id-djar għandhom kapaċità totali ta' 94 megawatt, filwaqt li l-pannelli fuq il-binjiet ta' kumpaniji privati għandhom kapaċità totali ta' 111 megawatt u nofs. B'reazzjoni għal dan il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-Gvern se jibqa' jinċentiva lil familji u n-negozji sabiex jaslu li jaqilbu għal enerġija nadifa. Irridu li bħala pajjiż inkomplu ninċentivaw din il-bidla u dan l-investiment biex ikollna aktar enerġija nadifa. Bl-istess mod qegħdin naraw li nkomplu wkoll ninċentivaw dak li jissejjaħ battery storage technology. Ħalli min ikun qiegħed jipproduċi din it-tip ta' enerġija nadifa ikun jista' jistorja f'batteries apposta u dawk il-familji stess u dik l-intrapriża stess tkun tista' tuża dik l-enerġija li produċiet istess fl-aħjar ħinijiet tal-ġurnata. Intant ġie spjegat ukoll li skont l-aħħar ċifri uffiċjali li jirreferu għas-sena 2020, il-persentaġġ ta' enerġija mill-pannelli solari bħala parti mill-konsum totali tal-enerġija elettrika laħaq id-9.5% li huwa l-parti l-kbira tal-persentaġġ totali ta' 10.7% iġġenerata minn enerġija rinnovabbli.